Id-deputat nazzjonalista u kandidat għal kariga ta' kap ġdid nazzjonalista Alex Borg spiċċa jfaħħar u jirringrazzja lill-laqda estremista Repubblika. Huwa għamel dan f'dibattitu bejnu u bejn l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija, fejn fih Borg mistoqsi dwar ir-relazzjoni li għandu jkollu l-Partit Nazzjonalista ma' NGOs differenti, b'mod partikolari l-laqda Repubblika. Hawn mingħajr ebda tlaqli id-deputat nazzjonalista Awċi ma qatx lura milli jfaħħar u jirringrazzja lil din laqda. Grazzi għal-Repubblika. Borg żied jikkonferma li l-Partit Nazzjonalista mhux se jinbidel bħalma għamel żmien Simon Busuttil, Adrian Delija u Bernard Grech billi jaħdem mal-NGOs bħal-Repubblika. Il-partiti għandhom jaħdmu flimkien mal-NGOs. Dan it-tip ta' diskors jgħidu wkoll Adrian Delija li issa wkoll appoġġjat minn nies bħal Beppe Fenekadami u estremisti qrib Repubblika. Intant fl-istess dibattitu Alex Borg għal darb'oħra ħareġ lanqas biss jaf il-fatti bażiċi. Din id-darba Borg għamel dan fuq it-turiżmu fejn sqar li hu jixtieq ikun jaf kemm qed iħallu flus it-turisti li jiġu f'Malta. Jiena nieħu gost iktar kieku jgħidli li minn sena l-oħra dawn it-turisti iħallu id-doppju flus fil-bwiet tan-negozji tagħna u tal-familji tagħna. Li ma kienx jaf Alex Borg huwa li dan propju diġà seħħ. Kien id-deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg stess li dan is-sajf wara kif innefqa mit-turisti żdiedet b'aktar minn 19%. Dan anke b'reazzjoni għal statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wriet li fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-infiq mit-turisti f'pajjiżna kien ta' aktar minn €1.5 biljon.